Wara li nar il-ħatt li għadda Joseph Muscat qal li l-ewel liġi li għaddi gvern ġdijt kun dik ta' l-IVF, il-Ministru Chris Sajt il l Malta l-omijiet il-om tfal bl-IVF għal-dom l-axar 20 sena. Fl-istess ħin għal li sejkun interessa il-liġi dwar l-IVF fil-ġemat li ġejjine. Meta kienet iġi intervistat fuq One Radio u tlieta fil il-mexej Laburista Joseph Muscat iddeskriva d dikjarazzjoni kontradittorja ta' Chris Said b'dan il-mod. Innaħseb naħseb l-onorevoli Said waqaf fin nassa tal-arroganza u tal-paternalismu ftit li xejn f'dan l-erba snidi li bħala kap tal-oppożizzjoni rajt reazzjoni stant isterika, arroganti u paternalistika minn naħa esponent tal-gvern. tal gvern Il-mexxej laburista għali ż żewġ naħat tal-kamra qablu fuq il-liġi tal-IVF aktar minn sena ilu, iżda l-klikka ta' Gonzi Pien qed iżomma lura milli tidħol fis seħ Dak kollu li għal Gonzi Pien il-bira fil rigward tal-IVF huwa insult għall intelligenza tal-pubbliku huwa daqqa ta' stallet f'qalb dawk l-ommijiet kollha li qed jisibu diffikultà biex illum il-ġurnata jagħmlu trattament tal-IVF minħabba constraints finanzjari minħabba constraints oħra. Joseph Muscat reġa tenna l-weda tijaw li l ewwel liġi li jdaħħal gvern ġdid tkun liġi etika u realistika tal-IVF l-attitudni arroganti ta' Kristajdu Gonzi PN ija l-istess arroganza li kienem mal proposta tal-partit laburista fil-qasam ta' dizabilita biex kull persuna b'dizabilità ikolla pos fejn tajx fil komunità wara ta l-mewt tal-ġenituri ta xa' għal il mexej laburista. Joseph Muscat semma u ir irrabja ta' ġenituri ta' persuni b'dizabilita għal-mod ta' kif il-Prim-Ministru prova jgħati l-impressjoni il-li memx problemi fil-qasam tal-persuni b -disabilita.